L-Aġenzija Żgħażagħ u l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ta' kull sena jorganizzaw konkors ta' romanzi għaż-żgħażagħ. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Josiane Block, waħda mill-kittieba rebbieħa ta' dan il-premju, dwar il-ktieb tagħha 360 grad. Il-ktieb jismu 360 grad u jitratta l-istorja ta' Claire, tfajla żagħżugħa ta' 15-il sena Maltija li f'mument ta' monotonija tiddeċidi li tibgħat titra u f'din l-ittra tasal l-Ingilterra għand ġuvni Ingliż jismu John. Minn hemmhekk tibda korrispondenza bejniethom u tinbet ħbiberija. Isiru jafu l-xulxin sew u fl-aħħar mill-aħħar isiru ħbieb kbar. L-idea ġiet jiena persuna li nħobb ħafna nirċievi l-posta u dal-aħħar fil-verità ħlif kontijiet u forsi xi magazines m'għandniex nirċievu. Però minn dejjem anke meta kont żgħira, kont kelli ħbieb minn Spanja, kont nirċievi littri, inġemma l-kartolini wkoll għandi kartolini minn madwar id-dinja u ħassejt il-bżonn li f'dinja teknoloġika fejn kulħadd juża l-emails immorru lura għal xi ħaġa tradizzjonali. U għalhekk iddeċidejt li nikteb ktieb fejn il-maġġoranza tiegħu huma ittri bejn żewġ żgħażagħ. U mbagħad skoprejt bil-konkors ta' Aġenzija Żgħażagħ u ddeċidejt li nissottometti manuskritt bl-isem ta' 360 grad għal din il-kompetizzjoni. Jiena nemmen ħafna li l-arti mhix qiegħda biss ġo mużew jew titmur x'imkien f'xi studju biex tara l-arti qiegħda madwarna ħafna. U xi kultant forsi hawn arti li ma napprezzawhiex, eżempju film jista' jkun tip ta' arti, diska, naħseb il-ktieb ġi darba kont qiegħda d-dar u rajt film animat jismu Mary and Max, film vera ħelu, u tant laqatni li minn hemm ġiet idea u żvolġejta u mbagħad ħarġet minnha din l-istorja. Ovvjament mbagħad kif ikollok idea ħadd iżviluppa m'iniex persuna eżempju li ħanqatta' sigħat twal ġurnata sieħa nikteb anzi pjuttost nippreferi bil-lejl, eżempju niftakarni jienu nikteb 360 grad kont għatta ġurnata normali kont imura x-xogħol u mbagħad filgħaxija kont jew noħroġ x'imkien fejn il-baħar u nintefa' nikteb u hemmhekk prattikament ktibtu qisu fis-sajf l-iktar fix-xhur tas-sajf. Bla dubju l-iktar sfida li sibt jien nikteb huwa l-użu tal-lingwaġġ. Dan huwa ktieb fejn hemm il-vuċi ta' Claire, il-vuċi ta' John u hemm ukoll in-narratur li tittuża 3 lingwaġġi differenti għal kull wieħed minnhom. Eżempju, l-lingwaġġ ta' Claire bil-forsa jkun differenti mill-lingwaġġ ta' John imħabba li hemm età, hemm differenza tal-età, plus li Claire tuża eżempju ħafna tuża l-lingwaġġ tal-internet, tuża aktar kliem osra, iktar sentenzi osra, mentri John għandu sentenzi juża kliem iktar arkaiċi, għandu sentenzi iktar twal. Però kienet sfida wkoll biex ħabba li littri huma xi ħaġa tradizzjonali, rrid nagħmel xorta ktieb li huwa relevanti għal dak li qed ngħixu llum il-ġurnata. Allura minkejja li forsi m'għandniex nirċievu daqshekk ittri, xorta waħda jitratti temi universali bħall-imħabba eżempju relazzjoni mal-familja, relazzjoni mal-ħbieb, affarijiet li kulħadd jesperjenzhom. Li se naqra hija kartolina miktuba minn John li ħajbata għal Claire. Claire Consuela Marie. Għadni kemm doq dak it-twisties u qas flaħt niklu kollu għax it-toma tal-ġobon qawwija wisq. Konna doqna xi ħaġa simili l-Italja, jgħidulhom Fonzies. Daqt irċivijiet twila, Nadine ċantar fakritni f'persuna li kienet għażiża ħafna għalija. John. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.